Fid-dibattitu nhar it-Tlieta fil-Parlament, l-Eks Kap tal-Oppożizzjoni Busuttil interrompa għal aktar minn darba riżultat tal-fatt li ma kienx magħżul mal-lista tal-kelliema fuq il-mozzjoni li ressaq id-deputat bil-mozzjoni li oriġinarjament kienet titlob inkjesti fuq kitbiet Jħallux Galizja kienet għal qalb ħafna Busuttil li fis-snin li mexxa il-Partit Nazzjonalista bena in-narrattiva tiegħu fuq id-diskors tal-blogger ta' spiss qabbet stejjer li bdew mill-Partit Nazzjonalista jew viċi versa. Busuttil li fl-aħħar xhur injora l-appell biex irriżenja minn deputat parlamentari għamilha ċara mal-wieb tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar biex ikun wieħed mill-kelliema dwar il-mozzjoni li b'mod mill-aktar ċar kienet diretta lejn il-kap tal-Oppożizzjoni preżenti. Dan għax l-ikbar akkuż ta' Galizja li għadhom mhux investigati huma dawk fil-konfront ta' Adrian Delija, akkużi marbuta ma' prostituzzjoni, drogi u ħasil ta' flus. B'kuntrast il-Prim Ministru kien talab hu stess li ssir inkjesta maġisterjali dwar allegazzjonijiet giddieba fil-konfront tiegħu. Xi ħaġa li Adrian Delija rrifjuta li jagħmel minkejja l-appelli kontinwi. Il-biża' mid-diskors ta' Busuttil kienet minħabba diversi fatturi. Il-konsulent Pierre Portelli u s-Segretarju Ġenerali Clyde Puli beżaw li Busuttil jerġa' jmur lura għal ġrajiet tas-sajf li għadda. Meta quddiem id-Dar Ċentrali għal Adrian Delija kellu jirtira il-kandidatura tiegħu wara il-Kummissjoni tal-Etika maħtura mill-Kumitat Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista kienet iddikjarat b'mod ċar li kien hemm affarijiet li Adrian Delija ħeba u li kien hemm dubji li wara l-istħarriġ li sar baqgħu dubji kbar dwarhom. Li ma jitkellimx Busuttil qabel ukoll Adrian Delija li din il-mozzjoni werwritu sa mill-ewwel ġurnata li tresqet minn wara daru. Tant li għall-ewwel ma rridx jiddiskutija fil-Parlament sakemm intabaħ li m'għandux l-appoġġ tal-grupp parlamentari u spiċċa jgħid li jaqbel magħha. Biex dawk li ma' Delija ma jarawx għajn majn jieħdu għalihom inqas li ma tkellimx Busuttil inkludew lil Edwin Vassallo, David Stellini, Ivan Bartolo u Beppe Fenek Adami. Iżda Busuttil ma kien se jħalli il-jum ta' Tlieta jgħaddi mingħajr ma jinstema'. La darba il-wieb ma ħallex jagħmel diskors uża it-tattika li issa sar imdorri għaliha fil-Parlament, dik li jinterrompi u xi minn daqqiet jipprovoka. Busuttil qam jagħmel punti ripetittivi waqt id-diskors għad-deputat Prim Ministru Chris Fern u deputati Edward Summit Lewis u Byron Camilleri. Ton irrabjat Busuttil beda jqum jgħid li l-Kamra qed tkun żgwidata u xi ħinijiet jitajjar. Saħansitra qal li ma ssolviex il-każ tal-qtil ta' Jħallux Galizja. Anke jekk dwaru hemm 3 persuni imresqa l-qorti f'każ fejn fil-qorti qed jidher li l-pulizija għandha provi b'saħħithom. Busuttil uża wkoll il-ħinijiet tiegħu biex ifakkar li mar il-qorti jitlob inkjesti maġisterjali, xi ħaġa li indirettament fakret kif kien hemm investigazzjonijiet diversi, mhux bħal fil-każ ta' Delija. Quddiem l-interruzzjonijiet kontinwi kien il-wieb tal-Grupp Parlamentari Byron Camilleri li kellu jgħidlu b'mod ċar. Jekk sħabek iħalluk titkellem, tista' tagħmel il-punti li trid tagħmel. Jidher li Camilleri kien jaf x'qed jgħid għax id-dibattitu ġie u mar u Busuttil baqa' ma natax ħin biex ikun mal-kelliema tal-Oppożizzjoni.